Ġenituri ta' tfal b'żabilità issa jistgħu jitolbu lura sa' €750 fis-sena bħala parti minn skema ta' rifużjoni fuq l-ispejjeż tat-terapija imħallsa għat-tfal tagħhom. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru Giulia Farrugia. Din l-iskema li qabel kienet l-iskema ta' kreditu fuq it-taxxa marbuta ma' terapija tippermetti lil ġenituri ta' tfal b'żabilità taħt is-16 sena li jitolbu l-ispejjeż li jkunu ntefqu f'sezzjonijiet ta' terapija għal uliedhom. Ir-rifużjoni jisa massimu ta' €750 fis-sena li jfisser żieda ta' €250 fuq is-sena l-oħra. Il-Ministru Farrugia spjegat kif minn din is-sena se jgawdu ferm aktar familji li forsi ma jħallsux taxxa jew ma ħallsux taxxa biżżejjed. Dawn ħarsentejn aħna lħaqna 450 familja permezz tal-iskema dak iż-żmien tat-tax credit, issa din l-iskema se nirfinawha b'tali mod illi r-rifużjonijiet jibdew jinħarġu 3 darbiet fis-sena u ma tkunx ibbażata fuq id-dħul tal-individu u bekk qegħdin nikkalkulaw illi nkomplu nilħqu aktar familji. Il-Kummissarju tas-CRPD, Rhoda Garland, spjegat li biex japplikaw għall-iskema il-ġenituri għandhom jivverifikaw li t-terapija hija eliġibbli u mbagħad jibgħatu l-formola tal-applikazzjoni b'email jew bil-posta.